Fil-ħajja tagħna ta' kuljum min jitkellem ftit u min jitkellem ħafna. Min jitkellem tajjeb u min jitkellem ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Inselmilkom u nistedinkom għal 223 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-Vanġelu ta' dan it-tmin ħadd ta' matul is-sena, Ġesu jagħtina ftit pariri u fost il-pariri li jagħtina ifakkarna illi minn dak li għandna f'qalbna mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. U fil-fatt jekk nistudjaw anki il-ħajja sempliċi tagħna ta' kuljum, nindunaw li ħafna drabi kliemna jirrifletti is-sitwazzjoni tal-qalb tagħna. Jekk jiena mdejjaq, irrabjat, frustrat, ovvjament il-kliem ma tant se jkun ħelu li joħroġ minn fommi. Jekk qalbi serena, mimlija paċi, ferħ u forsi anki jena, allura l-kliem tiegħi ikun mhux biss meqjus, imma jitrasmetti l-istess sentimenti pożittivi lil ħaddieħor. Min jaf, forsi minn din il-kelma qawwija ta' Ġesu mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom, mistiedna nagħmlu ftit eżami ta' kuxjenza. Niftakru li Ġesu fil-Vanġelu stess jgħidilna illi it-tajjeb u l-ħażin, speċjalment il-ħażin, ma jidħolx minn barra imma joħroġ mill-qalb tagħna. X'għandi f'qalbi? X'nistor f'qalbi? Sentimenti ta' tiba, ħniena, maħfra, serenità, jew Alla ħares qatt f'qalbi mbejjed il-mibeda, il-vendetta, il-qrusa kontra ħaddieħor. Mill-abbundanza jitkellem il-fom. Forsi hija kelma li tfakkarna wkoll illi mhux biss huwa neċessarju neżaminaw lil nfusna minn żmien għal żmien kif nitkellmu, imma kieku sewwa wkoll neżaminaw il-frott tal-kliem tagħna. Kemm kapaċi kelma jew kelma mhux kelma li nżommu f'qalbna, iskiet, kemm kapaċi tibni pontijiet, ittaffi sitwazzjonijiet ta' rabja u taqtih il-qalb, kemm kapaċi il-kelma li toħroġ minn fomna tkun kelma ħelwa, qaddisa, safja u mimlija tieba. Mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Jalla l-Ispirtu Qaddis jimla il-qalb tagħna ħalli kull kelma li ngħidu tkun kelma qaddisa, sabiħa u tajba. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.